Fi żmien ta' sfida kbira rnexxielna nniedu budget bl-akbar nefqa għaliex konna preparati ekonomikament. Dan qalu l-Ministru Edward Zammit Lewis konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Maltin b'saħħitna l-qudiem dwar il-budget għas-sena d-dieħla. Hawnhekk il-Ministru Zammit Lewis spjega kif it-tisjieħ tal-governanza ma sarx biss bl-abbozz tal-liġijiet jew b'miżuri tal-budget, iżda sar anke b'investiment, fosthom f'uffiċini ġodda tal-Avukat Ġenerali u fuq kollox proċess aktar trasparenti ta' kif jinħatar. F'uffiċċju għall-Avukat tal-Istat, f'uffiċċju għall-Kummissarju tal-Liġijiet u anke f'uffiċini ġodda għall-qrati tagħna illi sejtina 4 awli u madwar 25 uffiċċju. Dan juri li dan mhux gvern illi jitkellem fuq ġustizzja u fuq saltna ta' dritt u bon governanza, ista' gvern illi jinvesti f'dan is-settur. Allura nistgħu bħala Maltin inkunu kburin u bħala Maltin nimxu b'saħħitna anke f'dan iż-żmien ta' sfida il-qudiem. Il-Gvern se jassigura wkoll li l-għajnuna legali se tkun aktar aċċessibbli anke b'sistemi diġitali, dan fil-waqt illi se jkomplu s-servizzi ta' għajnuna legali għal vittmi ta' vjolenza domestika u jkompli jissaħħaħ l-Uffiċċju tal-Irkupru tal-Assi. Is-Segretarju Parlamentari Rosjen Kutajar qalet li l-budget ħares lejn il-bżonnijiet ta' bħalissa u bena fuq ta' qablu. Qalet li l-Gvern se jibqa' jaħdem fuq liġijiet fil-qasam tal-ugwaljanza, fosthom bil-ħatra ta' Kummissjoni għall-Ugwaljanza. Semmiet ukoll li se taħdem għall-ewwel ċentru għall-komunità LGBTIQ b'diversi servizzi. Bla dubju rajna budget li poġġi fiċ-ċentru tiegħu l-aspett soċjali u mhux biss ekonomiku. Budget illi għandu propju fiċ-ċentru tiegħu kelli l-ugwaljanza. U huwa budget illi juri l-impenn ta' dan il-Gvern illi jindirizza nuqqas ta' ugwaljanza b'mod sistematiku u f'kull sfera tal-ħajja nħarsu l-qudiem għal Malta aktar ugwali.